L-età ta' bejn is-16 u 18-il sena hija età meqjusa bħala kruċjali fl-iżvilupp ta' atleta. Iżda l-mod kif sal-aħħar sena ħadem il-Junior College kienet jagħmilha diffiċli għal studenti li jkunu qed jitħarġu f'xi dixxiplina sportiva biex ilaħqu mal-ħajja sportiva tagħhom kif ukoll dik akademika. Spjega dan il-Kap Eżekuttiv tal-Iskola Nazzjonali tal-Isport Robert Magro li tenna kif saħansitra kien hemm min kienet jaf mill-isport għax ma setax ilaħħaq. Meta jispiċċaw il-Form 5 u jkomplu l-level post-sekondarju, xi wħud minnhom kienu sibu diffiċli biex jitrenjaw u jistudjaw fl-istess ħin. Fil-fatt kien hemm anke dropouts jgħid minnhom ikollhom jifqu. Jew inkella tkun diffiċli ħafna lihom biex ilaħqu u jkomplu jtejbu l-level tagħhom. Magro fisser kif din is-sitwazzjoni kienet xprun biex l-Iskola Nazzjonali tal-Isport laħqet ftehim mal-Junior College għal kors tal-matrikola orjentat speċifikament għal dawn l-istudenti. Nasa jwasal biex fost l-oħrajn, it-timetable tkun emendata b'tali mod li fit 3 darbiet fil-ġimgħa jinħoloq spazju fil-bidu tal-jum biex l-istudenti sportivi jkunu jistgħu jagħmlu t-taħriġ neċessarju fid-dixxiplina tagħhom. Magro saħaq li issa l-pass li jmiss huwa ftehim simili għal studenti li qed jattendu l-MCAS kif ukoll fl-iskola sekondarja Naħseb jiena li għandha tiġi estiża fil-fatt ġiġa kelli xi laqat, eżempju l-higher secondary kelmuni, l-MCAS ukoll kelmuni, ġifieri bla dubju l-qudiem din l-iskema ħad tiġi estiża. Dan biex il-progress li jsir mal-adolescenti fl-etajiet ta' bejn il-11 u 16-il sena ma jintilifx. Magro fisser kif ftit snin minn meta twaqfet l-Iskola Nazzjonali tal-Isport qed jidhru sinjali ċari ta' progress f'dixxiplini differenti. L-atletika, fis-swimming, fil-water polo speċjalment, anke fil-futbol, fil-basketball, naħseb li ċert il-livell ftit dejjem qed jitla'. Wara kollox naħseb dak huwa l-għan tal-Iskola tal-Isport illi għadha pedada jkollna atleti ta' livell ma' pajjiżi oħra. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.